Inti kont titkellmu xi ħaġa marbuta mal-laqda tal-Malti u Eżatt. propju għada għandna xi ħaġa oħra biex hekk. Ekku, wasalna l-attività kemm xejn kbira biex ngħidu hekk oħra tal-Għaqda marbuta ma' wieħed mill-fundaturi tal-Għaqda Rużar Briffa. Huwa proġett li ilu l-imbeda għaliex il-proċess kien importanti fih daqs il-prodott biex ngħidu hekk. Il-proġett jismu Metamorfosi u hekk ukoll ħajkun jisimha l-pubblikazzjoni li se titnieda għada. Proċess li beda naħseb konġejta u hekk biex inħabbru s-sejħa tiegħu biex nażlu. Niftakrek is-semmi. Ilu xi sena u nofs naħseb issa. Eżatt, u minn hemmhekk ħdimna ma' dawk li ġew magħżula fuq dan il-proġett interdixxiplinarju fejn għandna arti differenti flimkien li qed tiġi ppreżentata f'dan il-ktieb fost affarijiet oħrajn ukoll ġodda li fih. Nispjegaw eżatt issa ngħidu x'ġara hawnhekk jiġifieri, għadna żewġ affarijiet f'daqqa. Iktar. Iktar, mela jien Rajna naqa' kbir. Biex rajtu naqra kbir u qed taraw il-frott issa, ħadd taraw il-frott, jiġifieri biex anke ndaħlu is-semmija tagħna ovvjament ma takarx minn sena u nofsi. Eżatt. X'kien eżatt dan il-proġett? Eżatt. Kien proġett li beda mill-idea li nfakru lil Rużar Briffa feluq il-50 sena mill-mewt tiegħu b'mod kemm xejn differenti, mhux tas-soltu. U allura konna minna sejħa fil-fatt għall-kittieba u kienu jnażlu erba' kellna lil Silvana, Teresa, Elena u Marija u bażikament dawn ħadmu l-għonet kellhom lectures li fuq li għarfuhom dwar Briffa, mbagħad kellhom workshops differenti u minn hemmhekk ħadmu ma' artisti differenti u l-arti li għandna inkorporata f'dan il-proġett għandna l-arti viżiva li Rajin Falzon, il-maestro Manuel Pirotta li għamel xi kompożizzjonijiet ġodda, l-attriċi Marta Vella u l-ballerina Francesca Cassaro. Allura għandna daw l-erba' aspetti tal-arti li qed jitħaltu mal-arti tal-kitba. U minn hemmhekk huma qabdu spunt mill-kitbiet ta' Rużar Briffa jew minn ħajtu u ħadmu biex joħorġu xogħlijiet tal-arti ġodda. U allura għandna din l-idea ta' devjazzjoni ta' interdixxiplinarjetà biex issa għandna erba' biċċiet xogħol, ċoe 8 għax hemm erba' biċċiet ta' kitba u erba' aspetti tal-arti l-oħrajn li se jkunu preżentati għada fi ktieb ma' affarijiet oħrajn għax importanti l-ktieb fih iktar minn parti waħda biex ngħidu hekk. Okay. U t-tnedija issa kif fejn ħassir? Eżatt, it-tnedija se ssir ġewwa t-Teatru Salesian li tagħna support kbir fil-fatt matul il-proċess kollu li qiegħed Triq Howard ta' Sliema u fil-fatt in-nies se jkunu wkoll jistgħu jesperjenzaw xi ħaġa differenti għaliex fi kmamar differenti ta' teatru se jkun hemm arti differenti u n-nies se jgħaddu minn kamra l-oħra u jesperjenzaw biċċiet minn dawn ix-xogħlijiet tal-arti. Interessanti, ġifieri hemm il-moviment ukoll, ġifieri żgur mhux ħajdejqu. Eżatt. Se jkunu qed iduru mat-teatru, naħseb il-kelma dik l-esperjenza se jkunu qed jesperjenzaw dan il-proġett flimkien magħna. Xi jfisser li tkun ħdimt fuq xi ħaġa bħal din, inti stess forsi rajtu kbir, ma ovvjament bqajtu għaddejjin kellkom viżjoni ta' dal-proġett li issa qed jimmaterjalizza. Eżatt, irrid ngħid għax vera wara l-mikrofonu jkun hawn jiena ma dal-proġett fil-fatt l-idea kienet nibtet minn idea ta' Kita Zoppardi u li flimkien aħna tnejn ikkoordinajna anke ma' Dorien Bonello dan il-proġett u allura kien hemm din l-enerġija bis-sapport ta' sħabna kollha ovvjament biex intellaw dan il-proġett. Kienet speċi kultant taqtih ta' qalb għaliex tapplika l-fondi mbagħad tara ġewx aċċettati għax kellna support ta' diversi persuni anke fejn jidħlu fondi għal dan il-proġett. Ġifieri eżatt, f'mumenti taf kif taqbad ta' qalbek forsi imma bil-ħidma ta' kulħadd irnexxilna naslu wkoll. Meta wellittu dan il-ħsieb qabel il-proġetti titwilet il-ħsieb, kelkom dan eżatt f'moħħkom jew mbagħad biddiltu xi affarijiet intom għaddejjin? Niftakar Kit fil-fatt kien ġie u kellu din l-idea hekk u naħseb
wieħed mill-iktar spunti li bdejna bih u baqa' hemmhekk kien dan ta' l-interdisciplinarjetà li għalkemm aħna għaqda tal-Malti immorru lil minn hekk, ovvjament il-kelma nħadmuha bil-Malti imma nippruvaw nagħmlu kollaborazzjonijiet ma' nies minn oqsma differenti, speċjalment tal-arti, u naħseb dik kienet ħaġa importanti ħafna li żgħażagħ tesponihom għal materjal differenti, għal affarijiet differenti li minnem bihom ikunu jistgħu jikbru iktar. U dik hija xi ħaġa li nenfasizzawha ħafna. Qed ngħidu għada l-ġimgħa 24 ta' April ġewwa Teatru Salesian mis-7:30 ta' filgħaxija il-qudiem. Il-qudiem għaliex il-ftuħ uffiċjali biex ngħidu hekk u nwedukom li mhux ħandumu ħafna ngħidu. Se jibda fis-7:30 u mbagħad ħajjidħlu gruppi differenti. Iġifieri ħajkun hemm iktar minn dħul wieħed biex ngħidu hekk, iġifieri n-nies jistgħu jibqgħu ġejjin biex ngħidu hekk u jidħlu mbagħad fi gruppi differenti biex jagħmlu din id-dawra mat-teatru jesperjenzaw din l-arti differenti. U x'iridu jagħmlu n-nies biex jiġu? Mela, jistgħu jaqbdu jiġu bażikament jekk iridu jistgħu jibatulna ittre minn qabel fuq aqdatalmalti@gmail.com u nieħdu nota, però min jixtieq jiġi merħba bih. Ġewwa Teatru Salesian kif qed ngħidu mis-7:30 il-qudiem, ġifieri jistgħu jibqgħu jiġu anke jekk forsi jkollhom xi ħaġa qabel u jinqabdu ħajkun hemm dħul differenti. Jistgħu kif qed ngħidu ħajduru mat-teatru jesperjenza u fuq kollox jistgħu jixtru l-ktieb li fih innifsu huwa riżorsa anke għall-għalliema, anke għal min qed jistudja, għal min tinteressa ħarti differenti għaliex fil-ktieb il-proġett ġie dokumentat b'ritratti ta' Gilbert Kallejja u allura l-ktieb stess joffri arti differenti. Qed nippubblikaw ukoll għall-ewwel darba fih is-CV ta' Rużar Briffa u hemm anke studji ta' nies bħal Dr. Bernard Mikallef, Dr. Adrian Grima, Dr. Emanuel Mifsud, Professur Friġġieri, ekku Walid Nabħan, hemm ukoll Joe Borg, hemm ukoll il-kontribut ta' daw in-nies u allura dal-ktieb se jservi mhux biss ta' qari għall-gost għaliex fih daw l-aspetti tal-letteratura imma leħħiet ukoll fuq Briffa interessanti bħal daw. Lien, ovvjament proġett bħal dak kelkom bżonn lajnuna. Ekku. Ta' ħafna għaqdiet, nies, insomma. Ekku. Tajb ukoll li nagħtu għom daqsxejn ħajr lura verament. Għax huwa proġett interessanti, tajb ukoll ngħidu li intom taħdmu ħafna prattikalment da bona volontà ta' volontarjat għalikom ġifieri, però għadkom għalkom il-lingwa Maltija, il-kitba Maltija, però tfittxu li twaslu l-imħabba tagħkom lejn anki biex tedukaw in-nies b'mod differenti, ġifieri mod bħal dan qed jiddeverti għada dak li jkunx qed jagħmel xi ħaġa differenti, però wkoll qed jieħu l-frott tal-ħidma tagħkom. Eżatt. Nixtiequ nirringrazzjaw fil-fatt il-Fond Malti għall-Arti, il-Premju tal-President tal-Kreattività, l-Università ta' Malta, il-Librerija tal-Università ta' Malta, it-Teatru Salesian taħt l-iskema SARP, il-Merlin, l-Akkademja tal-Malti, id-Dipartiment tal-Malti fl-Università u koll il-proġett qed jiġi endorsed mill-Fondazzjoni Valletta 2018. Ġifieri kellna ftit nies mhux ħażin u naħseb nistgħu ngħidu li kollha entitajiet ta' stoffa li taw il-fiduċja tagħhom f'dan il-proġett. Għax dik li kont ħanajlek huwa proġett ġdid li ssib l-appoġġ. Hija diffiċli kultant li biex xi ħadd jikkonvinċi ruħu li qed tagħmel xi ħaġa tajba mal-ewwel hekk ma jgrax ir-riżultati. Eżatt. Kellna proġetti oħra ġifieri li allura stajna nitkellmu fuqhom, ħdimna wkoll biex ovvjament nippreżentaw il-proġett bl-aħjar mod possibbli u naħseb li issa r-riżultat qiegħed jidher ngħidha b'ċertu konfidenza ma verament naħseb li ħdimna għalih. X'imi issa l-laqda tal-Malti li hija issa? Issa, norqdu raqda tajba, u mbagħad mill-5 sa' 7 ta' Mejju se jkollna l-Festival tal-Ktieb fuq il-kampus flimkien mal-Kunsell Nazzjonali tal-Ktieb dak mill-5 sa' 7 ta' Mejju. Da ħan nitkellmu l-qudiem fuq. Eżatt. Hawnhekk miftuħ, però qabel intemmu li terġa' tfakkar is-semmija tagħna x'iridu jagħmlu għal għada. Ekku, mela, jiġu Teatru Salesian ftuħ uffiċjali biex ngħidu hekk ħajkun fis-7:30 ta' filgħaxija, però jistgħu jibqgħu ġejjin għax għandna dħul differenti. Sa xejn ħadibqa' għaddejja s-serata? Bej wieħed u ieħor sa 9:30, ġifieri kull dawra mat-teatru ħanejdu hekk, forsi ddum madwar nofsija. Mbagħad wara wkoll tajjeb ngħidu għandna xi ftit xorb u tnaqqir żgħir, ġifieri ħadkun esperjenza kompluta, jistgħu jixtru ktieb, jitkellmu mal-artisti u l-awturi.
Ġifiri- Għandhom iċ-ċans kollu ġifiri, Eżatt. sempliciment t-najdu s-sanofsija, ġifiri jistaw jibqaw emmek, Ekku, jiltaqaw ma ekku. nisoħrajn, jiltaqaw ma l-awturi, Eżatt, ġifiri, eżatt. u komplu bis-serata. Ekku. Għal-gosti u kol, għal-minu Taħħom, ħajkonna filmati għaddejjin, ġifiri se tkun imħawra mux ħazin. Li jen grazzi tal-li ġejtaw Grazzi lilek. Fakru kol semija taħna li jem l-event page fuq il-Facebook biex kridu aktar informazzjoni, maħdu xie dettalji jistaw jitlu fuq il-Facebook u jisibu din l-event Metamorfosi u għemmek għandhom id-dettalji kolla u jistaw Ekku. jamlu kuntat ma'kom xin iridu kol permezz tal-kompjuter. U bekk li jen issa tkompli issa bil-ħidma, li jen edha titħaf. Pero tajfu najdu li jen ma ġiċ waħed għallum ta' għaw xaħatti ma vaqat kwita, ma ħadiċ pieċir, ma insomma. Ma xorta semmejnija. Semmejnija bil-mod, ma nexxilix nixal il-mikrofon imma insomma għal darboħra. Emmek inkomplu issa bil-program ta' l-ħin l-10 neqsin 14 il-minuta nfakkarkom li fil-11 nofs Polimiċi li bedizzjoni oħra tal-program ma' Polin.